Atonia Sewadi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna sabiex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq dil-Ewkaristija. Nitolbu maħfra lill-Alla fil-waqt li nitolbuh li jkollu ħniena min nuqqasijiet u d-difetti tagħna. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju suffraġġju tal-irwieħ ta' Salvatore Spiteri, Joe u Doris Gerada u Pio Asha. Ngħidu flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni bħafna bil-ħsieb, bil-kelem, bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtijatijaj bl-akbar ħtijatijaj. Għalek nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħutej biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Ġwan Grisostmu, isqof u duttur tal-Knisja. Nitolbu. O Alla qawwa ta' min jittama fik, intrid li l-isqof San Ġwan Grisostmu ikun predikatur ta' fama kbira f'ħajtu jgħaddi minn bosta tiġrid. Għamel li nimxu l-qudiem fuq it-tagħlim tiegħu bħalu nżommu sħiħ sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ħarri mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju, Ażiż. Din hija kelma ta' min jemmina u jilqaħħa l-kollox li Kristu Ġesu ġie fid-dinja biex isalva l-midinbin u fosthom lili l-ewwel wieħed. Iżda jien minħabba fek sibt il-ħniena biex bija bħala l-ewwel wieħed Kristu Ġesu juri s-sabar kollu tiegħu b'eżempju għal dawk li kienu qatt iridu jemmnu fih biex ikollhom il-ħajja ta' dejjem. Lis-Sultan ta' dejjem li ma jmutx u li ma jidirx lill-Alla waħdu ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr l-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Faħru qaddeja tal-mulej, faħru isem il-mulej, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem flimkien. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Min tluħ ix-xemsa nżula ikun infaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġnus kollha il-mulej ola mismewiet u sebħu flimkien. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Minu bħal mulej Alla tagħna li kiet fil-oli u li jħares l-isfel lejn is-smewiet u l-art u li jqajjem mit-trab li msejken u jerfa mill-miżbla il-fkajjar flimkien. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: m'hemm siġra tajba li tagħmel frott ħażin, kif anqas m'hemm siġra ħażina li tagħmel frott tajjeb. Kull siġra mill-frott tagħha tingħaraf. Ħadd ma jiġbor it-tim mix-xewk anqas l-għeneb mill-ollieq. Il-bniedem tajjeb mit-teżor tajjeb ta' qalbu joħroġ it-tajjeb, u l-bniedem ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ il-ħażin, għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. Għaliex issejħuli mulej mulej u imbagħad ma tagħmlux dak li ngħid jien. Kull min jiġi għandi u jisma' kliemi u jagħmel dak li ngħid jien, ħanejdilkom lil min jixbaħ. Jixbaħ lil wieħed li rid jibni dar. Ħaffer fil-fond sa ma sab il-blat u fuq qiegħed is-sisien. Imbagħad għamlet ċita bil-qliel. Il-witt niżel b'qawwa kbira għal fuq dik id-dar, imma ma setax jeżżiżha għax kienet mibnija tajjeb. Iżda min jisma' kliemi u ma jagħmilx li ngħid jien, jixbaħ lil wieħed li jkun bena daru fuq l-art mingħajr ma qiegħed is-sisien. Il-witt niżel b'qawwa kbira għal fuqha u minnu fih ġarfet u saret ħerba kbira minn dik id-dar. Il-kelma tal-mulej. Mela illum Ġesu fil-Vanġelu qiegħed ikellimna fuq frott tajjeb u frott ħażin. Siġra li tagħmel frott tajjeb u siġra li tagħmel frott ħażin. Li hija dik is-siġra li tagħmel frott tajjeb? Jew aħjar minnu dak il-bniedem li jagħmel it-tajjeb huwa dak il-bniedem illi jisma' l-kelma t'Alla mhux jismagħha biss, imma jniżżilha fil-qeħ ta' qalbu u ġurnata b'ġurnata jibda jgħix, jibda joħroġ dak il-frott minn din il-kelma t'Alla. In-naħa l-oħra, is-siġra ħażina frott ħażin tagħmel. Meta naraw xi siġra għajjena, marida, x'ngħidu aħna? Din is-siġra il-frott tagħha mhux se jkun abbundanti għax m'hemmx dik is-saħħa, m'hemmx dik l-enerġija, m'hemmx dik il-ħajja. U llum Ġesu ġebilna l-eżempju fuq żewġ sisien. Hemm sis li jsib il-blat u jibni fuqu, u hemm sis li jsib ngħidulu id-dabien, jsib il-ħofra, il-font, u jinżel kemm jinżel ma jsibu qatt il-blat. Il-bniedem li jibni fuq il-blat huwa l-bniedem imdawwal mill-kelma t'Alla. Il-bniedem li ma jsib qatt sisin sodi huwa dak il-bniedem illi moħħu modi fil-ħwejjeġ tad-dinja. Ġesu qalilna minn dan jarfu li intom tiegħi jekk tħobbu lil xulxin. Ninaraf min jien ta' Kristu jew le, mill-mod kif ngħix, mill-mod kif nagħti xhieda fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. Ġesu rid jgħidilna f'kelma waħda: toqgħodux iddejquni u ssejħuli mulej mulej, imbagħad ma tagħmlux dak li ngħid jien. Infatti President Gandhi tal-Indja li għalkemm kien Hindu ma kellu fih ċertu spiritualità qawwija falla.
u jgħid li jiena nammira ħafna lil Kristu tal-insara imma ma nammirax lil dawk li jimxu warajh għax hu jgħidilhom għamlu hekk u ma jagħmlu l-kontra. Eżistija anki aħna li ħafna drabi għax naħsbu kif tassewwi ir-reliġjon vera tagħna, jekk ir-reliġjon tagħna hija vera għandna nkunu attenti aktar għax fejn hemm il-verità hemm Alla u fejn hemm Alla m'hemmx ħażin. Ġesu llum qed jagħmluna dan l-appell biex naħdmu nistinkaw biex il-bqija ta' ħajjitna jekk sissa bnejnija fuq id-dabien, fuq ix-xejn, fuq il-font, ejjew nirranġawha u nerġgħu nibdew mill-ġdid. Alla tagħna huwa għalhekk Alla huwa ġenerus. Ġenerus għax fil-ħajja tina dejjem ċans li nerġgħu nibdew. Il-ħajt waqa mela jerġa' jinbena. Ir-rieda tajba tiegħek u tiegħi tenna narfu tassew il-qalb Alla kemm kbira. Li sakemm għadna hawnhekk dejjem għandna ċans nirranġaw is-sitwazzjoni mkabra, is-sitwazzjoni mħawda ta' ħajjitna bil-wifqa. Ħuti jeżies inġbarna flimkien biex nifrakru fl-imħabba li Alla għandu lejna. Nitolbuh jagħtina d-dawl ħalli narfu dejjem fil-ħajja tagħna nażlu u niddixxernu bażla tajba dak li hu tajjeb minn dak li hu ħażin. Nitolbu għall-Knisja fid-dinja kollha biex minkejja l-persekuzzjoni tkompli taħdem, tistinka u tissagrifika lilha nfisha għal ħelsien tad-dinja midimba. Nitolbu għalina l-koll li jinġbarna flimkien f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu sabiex taħt il-del tal-Verġni Marija narfu tassew nażlu s-semm it-tajjeb li hi l-kelma Alla li tibni lil ħajjitna. Nitolbu għal dawk li jinsabu l-bot mit-triq tal-verità sabiex fil-mulej Ġesu Kristu jarfu t-triq il-verità u l-ħajja. Nitolbu għal dawk li huma abbandonati, għal murda, għal dawk li huma batuti, għal foqra u għal dawk li jinqoshom kollox biex isibu qalb tajba ħalli tgħinhom jiksbu id-dinjità li għalihom Alla l-imbierek tawhom dritt li jgħixu wkoll. Nitolbu għall-erwieħ ta' dawk li għalihom qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju qaddiż għal ħutna kollha li ħallew din id-dinja biex tkun magħhom ħanin fil-ġudizzji tiegħek. Nitolbu ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbit tagħna għalkemm ma jistħoqilniex li inti tismana minħabba dnubietna imma l-ħniena tiegħek u bl-interċezzjoni ta' Omna l-Verġni Marija aħfrinna dnubietna sa ma twassalna fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Bierek mulej Alla tal-ħobb inkollu għaxu kubidek tajna l-ħobb fil-qegħdin maqtulek. Għattalatu xogħol il-bniedem li minnu sir għalina l-ħobb tal-ħajja mbierek Alla l-dejjem.
نبيرك مولاي الله ترفع من كل شكر بيتك أيضا تديني أفضل الجنين من الشرطة الرهبية نبيرك انت مولاي الله ترفع من كل شكر بيتك أيضا لبيك لأجل مفهولك تديني أفضل الجنين من إسرائيل الشرطة الرهبية نبيرك الله الدين الآن مولاي الله تعالى وبالونيد ما قدامك وعمل القبول قدام السجل فتشي لسيد المفهول Itolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ikun jogħġbok u Alla s-sagrifiċċju li aħna minn qalbna sejrin nofrulek fit-tifkira ta' San Ġwan Griżostomu biex fuq it-twissijiet tiegħu ninaqdu fit-tifħir tagħna tiegħek u nofrulek lilna nfusna kollna kemm aħna bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l-fuq. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Ġwan Griżostomu, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-tagħlim li juxandar. Tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qeda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-oli tas-smewiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajh bati ħajl ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħaj il-kalċi u reġa rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja
il-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed u lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Ljum, l-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li għalihom qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju Salvatore Spiteri, Joe Doris Gerada u Pio Asha li joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għatelinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Ġwan Griżostomu, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, ħalma naħfru l-minoħati għalina u la ddaħanniex fit-tiġrik iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem midnuk, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxejn. Ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Kun jiswew lilek. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbin bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek. Tkunx il-kundanna tiegħek daħina tiegħek kun għalli għamil ħabsa. Danu Ġesu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għal dil-ikla tal-ħaruf, mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda ruħi tkun fejn.
قدامتك اشتي حبيبتي. Gloria للمسير للابن وللسبيرتو سانتو. Gloria للمسير للابن وللسبيرتو سانتو. Gloria للمسير للابن وللسبيرتو سانتو. Nitolbuku Alla ħanin biex is-sagrament imqaddes li bih qarbinna fit-tifkira ta' San Ġwan Griżostmu iwettaqna dejjem iżjed f'imħabbtek u jżommna fidili fl-istqarrija tal-verità tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
إزيد حلوة أرتو سماي فهرو إيما تارجينا بلاك بالفر اتنين ياتو ديك المحبة اللي يندبيا لزيت لولا لقدسو جينا في المنطية فوق نادي يمدي يمزو